Nitolbu ħalli daw kollha li jħadnu tradizzjonijiet reliġjużi differenti jaħdmu flimkien biex jiddefendu jippromovu l-paċi, il-ġustizzja u fraternità umana. Mulej Ġesu, inti fid-diversità tibqa' li int u tħares bimħabba lejn kull persuna. Ejna narfu għenna nfusna bħala aħwa, imsejħin biex ngħixu, nitolbu, naħdmu u noħolmu flimkien. Ngħixu f'dinja kollha ġmiel, iżda wkoll minfuda minn kontrasti kbar. Xi kultant ir-reliġjonijiet flok jaqduna isiru kawża ta' tilwim. Għatina l-Ispirtu tiegħek biex issaffirna qalbna. Ħallina nirrikonoxxu dak li għaqadna u nitalmu mill-ġdid kif għandna nisimgħu u nikkollaboraw b'ramana irdu li xulxin. Għamel li l-eżempji konkreti ta' paċi, ta' ġustizzja u ta' fraternità fir-reliġjonijiet jispirawna biex nimnu li possibbli ngħixu u naħdmu flimkien minkejja d-differenzi ta' bejnietna. Għamel ir-reliġjonijiet jintużaw mhux bħala armi jew ħitan, iżda aktar bħala pontijiet u profezija juru li l-ħolma tal-ġid komuni hija kredibbli, li jakkumpanjaw il-ħajja, isostnu t-tama u jkunu l-ħmira tal-għaqda. Amen.